L-estensjoni tal-wage supplement il-ħabbar il-Gvern ta' Robert Tabela jiġifieri li jkompli jagħti daqqatit finanzjarju fil-pagi sal-aħħar ta' Jannar tal-2022 mhux biżżejjed sabiex jiġu salvagwardati numru ta' skejjel tal-Ingliż. Nħabbar mill-Feltim il-Federazzjoni tal-Iskejjel tal-Ingliż f'Malta fejn insistiet li idealment jekk ma rridux li jgħalqu aktar skejjel kawża tal-impatt ekonomiku li qed tkompli tħalli din il-pandemija, il-wage supplement jiġi estiż sar-rebbija. Feltim sostniet li l-impatt finanzjarju diżastruż li ħalliet fuq dawn l-iskejjel, deċiżjoni tal-Gvern tal-Labor li jalaqhom ħabta u sabta b'mod mill-aktar impulsiv fis-sajf li għadda kien wieħed sever u dan jixħduh iċ-ċifri kollha. Federazzjoni komplet tgħid li l-estensjoni tal-Covid Wage Supplement sal-aħħar ta' Jannar il-Gvern offra biss tama ta' ħajja qasira ħafna għal din l-industrija fil-waqt li saħqet li ħafna mill-membri tagħha qed jaħsbu biex jalqu l-bibien. Lura f'Lulju l-iskejjel tal-Ingliż kienu għalqu f'daqqa wara żieda fil-każi ġodda ta' COVID-19 kif l-awtoritajiet kienu xeħtu r-responsabilità ta' dik iż-żieda fuq l-istudenti barranin li kienu tħallu jiġu Malta bil-gvern innifsu mingħajr ma kienu vvaċċinati.